Fisem tal-Missir, tal-Ibn, tal-Spiritu Santu. Mulej miġburin fismek għalix miġburin fil-kelma tijak. Din hija kelma li iġi għanna f'qawwa. Hija kelma li inti baqta biex iġġib bidla, biex toħloq xi ħaġa ġdida. U għadina mulej għal dak li hu ġdid fik. Allura nagħmel ġdid illum nerġgħu nitolbuk. Ħalli dil-kelma tiegħek tkellimna. Ħalliha tisfidana, tiċċallinġjana fuq livell profond. Ħalliha tkompli tireġina lejn xi ħaġa differenti u tħallinix nibżgħu għal dak kollu li hu ġdid fil-ħajja tagħna. Amen. Tajjeb, mela il-bira l-qafhom ġrid il-bira tkellimna fuq l-ewwel beatitudni prattikament. Għamilna introduzzjoni ħafna twila għax fil-fatt l-introduzzjoni ħadet iktar minn nofs il-tok kollha l-introduzzjoni biss. Illi naħseb kienet importanti illi npoġġu fuq il-kuntest u għalfejn jiena għażil dawk il-kliem l-oppju u mhux jew adrenalina għaliex ħafna drabi ma fimnijiex, ħafna drabi ppreżentajnija b'mod differenti. Il-mod kif ppreżentajnija kien ħallu żgħar kelma li ġejt il-bira għax laqtet ftit nies kien jaq u la hija jaq mela jien ma rridx imur għalija. Jekk tippreżenta imbirkin il-fqar u mberkin l-imsejknin u mberkin minnu bil-ġuħ u mberkin minnu mnikket u tiqaf hemm u tiqaf tifhem il-traduzzjoni bil-Malti x'qed tgħidlek tgħid lejn ma rridx ikollx daqsam ma dal-messaġġ. U l-Knisja għamlet l-istess żball fil-bidu partikolarment fil-baqem illi dawn il-beatitudnijiet kważi beżet tippreżentahom. Għaliex igerxu n-nies, għaliex ħadd ma jifhimhom. Imma fir-realtà jekk tifhimha tinduna li dan qed joħloq komunità ġdida fuq din l-art. Realtà kompletament ġdida u l-ewwel spjegazzjoni tal-ewwel beatitudni qiegħda li tfisser li aħna niġu flimkien bħall-ewwel komunità nisranija. Niġu flimkien naqsmu kollox. Jew niġu flimkien u nerfgħu lil xulxin. Jew niġu flimkien u jien inkun responsabbli tal-kuntentizza tiegħek. U dik hija l-isbaħ sentenza ħaseb li għad il-bira. Li kull wieħed waħda minna jgħixu l-ewwel beatitudni biss. Tkun biżżejjed biex aħna nifhmu li kull wieħed waħda minna jekk nimxi wara Ġesu Kristu u nagħmlu parti minn din il-komunità ta' Kristu, aħna nħossuna responsabbli għal kuntentizza tal-umanità, u mhux tal-komunità biss. Tal-umanità. Imma fir-realtà għall-inqas fil-komunità dawk li jgħixu fil-komunità tal-ewwel beatitudni, u ħansejħilha hekk issa, mela l-insara huma il-komunità tal-ewwel beatitudni. Awtomatikament se joħorġu ħafna riżultati. U fost ir-riżultati li joħorġu hemm it-tlet beatitudni li jmiss. It-tlet beatitudni kollha kemm huma, it-tlieta li huma, jiddiskrivu propju realtà diffiċli li hemm barra l-umanità fl-uġieħ. Illi il-beatitudnijiet it-tlieta li huma li jmiss marbuta mal-uġieħ tal-umanità. U l-ewwel waħda hi ħenjin l-imnikta. Hemm dal-kelma mhux le. Nawgura ferħ kbir, kuntentizza profonda lill-imnikta għaliex huma għad ikunu mfarġa, ser ikunu imfarġa. Jekk ma tiftihemx sew din, allura hemm problema. Jekk ma tiftihemx din ukoll tista' toħloq aktar rabja milli konsolazzjoni, mhux hekk. Imberkin minnhom dejja, iżżid. Imbierek minnhom dikket imdejja
ma tantx tikkoraġġi jekk ma tifhimiex. Għax minn minna hawnhekk irid ikun id-disgrazzjat. Ħanuża kelma Taljana. Minn minna irid ikun id-disgrazzjat. Biex imbagħad xi darba xi ħadd ħajfarraġni. Le, marriċ, jien marriċ. Mhux dik qed tgħid. ħajkollu nuża naqra Taljan, ta' mhux ħankellem bit-Taljan. Kliem fil-Malti ġej mit-Taljan. Anke bl-Ingliż wara kollox. Consolation and comfort huma bl-Ingliż ukoll. Ħanużhom għaliex hawn jitkellem minn konsolazzjoni u mhux minn konfortazzjoni. Mhux I will comfort you. Ġesu, lu kalla tiġi translation, ħanajda bl-Ingliż u bil-Malti, għandna biss daw Taljani, ma għandna biss il-kelma mfarraġ. Farraġ. Il-kelma Maltija propja hija farraġ. Li qed tirreferi għal dawn iż-żewġ kelmiet, kemm għal kelma konsolazzjoni, kif ukoll għal kelma konfortazzjoni. Ġesu qed juża jew Mattew fil-Vanġelu qed juża l-kelma tikkonsla. Mux tikkonforta, tikkonsla. Aħna bil-Malti nużaw dejjem il-kelma imfarġa. Tiftakru meta Ġob xiġralu l-istorja ta' Ġob hija waħda mill-ikbar stejjer tal-Bibja Ludija fejn ġiet inventata din il-parabola partikolari li tispjega għalfejn id-dbatija u x'tagħmel mad-dbatija. U dan Ġob tiġrilu tafu li Alla u x-xitan jaqbiżu ħatra bejnietom, jalaw xiġrilu da Ġob għax kien bniedem vera twajjeb ġust u jgħidu żgur kollox għandu l-ġid kollu tad-dinja x'ma jirringrazzjakx. U jgħidu rajt, għamel trid basta tmissux lilu. Toqtlux pratikament. U jdiġilu kull tip ta' disgrazzja. Kull tip ta' disgrazzja u jmutulu kollox u lidu kollha jmutu l-emriħ, l-fejja u kollox barra l-mara. Għax il-mara kienet disgrazzja fiha l-nifisa. Sekk qiegħda ppreżentata, kwistjoni ta' għax il-mara għax dik il-mara, rajt? Mhux il-mara, bħala mara, għax dik il-mara. Kienet kollox imut barra martu insomma. Kienet disgrazzja vera, dik tmur taqridlu u tajdu idaj, immaġu tajdu idaj. Isħet l-alla, xabħaddu isek baħnan, isħet l-alla tajdu, fuq dak il-livell tmur, il-mara vera. Imma ma tiġu tlet il-nies, nies twajba, jibżaw minnhom dak. Nies twajba li jiġu biex jikkonslaw l-bilek Ġob, insomma, u daw tlet persuni għadisa, imorru jfarġuħ. U Ġob jgħid, dal-klim jgħid Ġob, kelli ħafna disgrazzi, imma mhux akbar daqs il-konfortazzjoni tagħhom. Il-konfortazzjoni tagħhom għetar bid-disgrazzi kollha illi qatt ġrali għax daw jgħidu ħafna affarijiet, bħalma dejjem ċaħat, jgħidu, għax Alla jaqta' warda. Sitti jaqta' għax ma jaqtax il-ġrien kollu, ma warda tiegħi ħalli hawnhekk. Għax Alla jieħu tajbin. Għana kull għazzina, mela. ħallina hawnhekk. Dan huwa konfortazzjoni, mhux konsolazzjoni, hemm differenza bejnietom fuq dan il-livell. Allura Ġesu ma jitkellmx fuq tikkonforta. Tikkonforta tfisser u iva ma tiġi mbagħad jinbidlu l-affarijiet, u iva l-affarijiet imorru sew, u iva tgħodux qalbek l-affarijiet, għax jagħmel mill-ġieħ. Konsolazzjoni tfisser jien ċert li din l-istorja se toħroġ x'imkien ieħor b'mod differenti għal kollox. So, tarġaw hekk fil-Beatitudnijiet, tissewx għattilkom illi dan huwa l-Vanġelu ta' Mattew, u l-Vanġelu ta' Mattew hija jikteb lil Lut li jafu ċar sew l-Antik Testament jew il-Bibja Ludija. Jafuha sa ħafna tajjeb. U Mattew allura jieħu qed jitkellem fuq dwejjaq partikolari ħafna. Il-kelma dwejjaq tirreferi għall-Iżajija. Ma Iżajija jgħid meta jiġi l-Messija
jikkonsla lil kull min hu mnikked. Eżajja kapitlu 71. Jikkonsla lil kull min hu mnikked. Mela f'din il-beatitudni qed jirreferi għal dak il-nikket illi kien hemm f'dak iż-żmien ta' Eżajja. X'kien? Kien hemm żewġ niket partikolari għaddew minnu l-poplu Ludi. Kien qiegħed il-niket tal-poplu riżultat tal-fatt li hemm poplu pagan illi ġie jaħkem il-Lut. Ġa spiċċajna skjavi, ġa imma poplu pagan u Lut u l-poplu pagani qatt ma marru sew flimkien. U mbagħad hemm ukoll id-dwejja it-toqol tal-kapijiet reliġjużi. Għax il-kapijiet reliġjużi kienu dejjem jisħu fuqhom b'ċerta toqol u jpoġġu dan it-toqol fuqhom. Kien poplu li kien qed joħrob ħafna bin-niket tiegħu. Fil-fatt Luqa fil-Bejt ta' Luqa li għedilkom biex ħammisshom, imma ma jgħidx imberkin l-imnikta, Luqa jgħid imberkin dawk li qed jibku, juża kelma jibku. Imberkin li qed jibku, dawk li jibku. Ġifieri xi ħadd li għaddej minn inkwiet kbir, diffikultà kbira, eċċetera. Ġesu qiegħed jirreferi hawnhekk għal dawk illi għaddejjin minn dbatija għax huma mafġa mill-oħrajn. Tiġi ċara. Minn dbatija għaliex huma mafġa mill-oħrajn. Ekonomikament, politikament, jinnaf soċjalment, reliġjożament. Poplu li għaddej minn dbatija kbira. Dawn huma mberkin, u le xi ġifieri. Mhux għax huma hekk imberkin, imma għax għad ikunu mfarġa, għax għad ikunu konsolati, minħabba li jiġu meħlusa mill-kawza tal-niketa, u mhux biss komfortati, ma jiġu meħlusa mis-sitwazzjoni. Jekk ma taħlissniex fis-sitwazzjoni, jien m'iniex imbierek. Imma tiġi meħlusa minn din ir-realtà. Kif se tkun meħlusa minn din is-sitwazzjoni? Għax hemm il-komunità tal-ewwel beatitudni. Issa kull darba nirreferu għalija b'dan. Kull darba llum u għala, kull darba ħana nirreferu għalija b'dan. Ara kemm l-ewwel beatitudni, jekk ma fimniex il-bieraħ l-ewwel beatitudni, m'intix ħadd tifhem xejn, tiġix. Daqqas. Għaliex mhux ħadd tifhem, imma jekk ħadd tifhem l-ewwel beatitudni, illi din qed toħloq komunità li taf tolli l-xulxin u tpoġġi lil kulħadd indaqs għax jaqsmu kollox bejniethom u ma tħalli l-ħadd jgħaddi minn batija ekstra żejda u inti preżenti hemmhekk u ma tagħmel xejn, allura tagħmel xi ħaġa. F'dan il-każ din il-komunità tal-ewwel li qed tgħix l-ewwel beatitudni toħloq sigurtà għaliex jaqsmu magħhom dak li għandu. Dawk li qed ibatu tant qed jokorbu imma kieni għaliex hemm din il-komunità li se tieħu ħsiebhom u se jinħelsu minn dak illi joħolqilhom dan li qed joħolqilhom bil-batija. Din għalhekk huma ħienja fil-milja tal-kuntentizza għax la hemm komunità li ġabdet tgħix l-ewwel beatitudni, mela għandek ir-realtà solvuta, sirtu punt huwa solvut. Mela dan mhux messaġġ l-oppju. Le. Da mhux messaġġ illi jaljena. Mhux qed titfgħu t-trab taħt it-tapit. Hekk se taljena, titfa' trab taħt it-tapit. Jiġi ħadd jgħidlek, dejjem minni kieku se nitlob għalik. Tajjeb ħallehem. Qed imur bil-ġuħ u se jitolbu għalik tagħmel il-Maltin kull kummissjoni. Narhom imutu bil-ġuħ jien ma ngħidulhom hemm il-Maltin jitolbu għalikom ta' biex jitolbu għall-missjonarji u jitolbu għall-nies tal-missjoni. Tox jikwieta u ħallehem bil-ġuħ. Leta, ma naħdimx, mhux hekk. Dan mhux messaġġ ta' aljenazzjoni, għasu messaġġ spiritwali, insa spiritwalitajiet, insa ħafna reliġjożità u insa titlob għalik. Le, dan huwa messaġġ li jagħti faraġġ lid-dinja.
U mhux anzi ħapoġġija qabel. Mhux messaġġ illi qed jgħidlek u mbagħad tmur il-ġenna ħi. U la tmur il-ġenna jew affarijiet jispiċċaw ta' ditbatija kollha, dad niked jispiċċa kollox hemmhekk hemm il-ferħ. Iż-żejt kien jinbaqa' li xi 20 sena oħra ngħix fin-niked. Allura le mhux qed jgħid dan il-beatitudni qed tgħid le hemm nies illi lesti illi jgħinu lill-oħrajn. Mela anke llum hemm ħafna nies illi għandhom dan it-tip ta' niket hemm barra. It-tip ta' niket illi ġej minħabba il-politika tal-pajjiżhom, minħabba ġlied fl-Ukranja, minħabba n-nixfa illi ħloqna fl-Afrika, eċċetera, ma mxikker iktar, minħabba reliġjożitajiet differenti illi jaħkmu joħolmu l-oħrajn. U allura jitfaċċa xi dajsa fuq il-baħar u aħna ngħidu aħna għandna biżżejjed, aħna ġġanna ħafna ekstra nies, eċetera, allura aħja ma jiġux hawnhekk u nifqu nagħlqu għajnejna fuq hekk. Dan, dispeċini, imma dan qiegħed jgħid le hemm komunità li qed tgħix nisranija, tissejjaħ nisranija. Illi qed tgħix il-Vanġelu mela qed tgħix l-ewwel beatitudni u l-messaġġ ta' Ġesu qed jgħid dawn din komunità se twassal il-faraġġ lil dawn in-nies li għaddejjin minn dan it-tip ta' niket minħabba s-sitwazzjoni tagħhom. Dak jew din hija t-tieni beatitudni. Mhux se nispiċċaw qabel l-istorja. Wara tiġi l-beatitudni illi mhux faċli tifhem is-sofferenza tagħha u x'jiġi offrut bħala soluzzjoni. Mhux faċli. Ħafna stramba di il-beatitudni t-tielet waħda. Jiġri kull beatitudni dik ma tifhimx sew tara negattiva, imma imberkin il-fqar għax hemm re li se jdaħħalhom fis-salfna ta' smawiet. Sorry, is-salfna ta' smawiet tfisser is-salfna ta' Alla. Tfisser din il-mentalità ġdida. M'għandax taqsam xejn mal-ġenna, insewa. All right? Imberkin l-nifta għax hemm komunità li se solvilhom il-problemi, għadna kemm għadna, u issa sa naraw li dawk li huma bil-ġuħ u ser ikunu mxebbejn ukoll ħanaraw, imma li jmiss tajtek anke mistramba li jmiss. Ħenin ta' qalbhom ħelwa għax qed ikollhom wirthom l-art. L-art x'għandha x'taqsam ma xi ħadd li għandu qalb ħelwa. Berkin ta' qalb ħelwa għax qed ikollhom wirthom b'art. X'għandha x'taqsam ma' xulxin. Tant ma nftem il-ġdien matul is-sekli li sara kollha protestanti u kattoliċi u ortodossi. Tant ma ftem il-ġdien illi ma l-ewwel għedna di qed tirriferi għall-ġenna, għad-dinja l-oħra, eċċetera. Ma l-ewwel ħadna hekk, kollha kemm aħna konna qed ngħidu hekk. Naġġel tinsewx illi t-testi oriġinali ġew fidejna, l-oriġinali vera, t-testi oriġinali vera ġew fidejna daqs 40 sena ilu, ċuri tiġġudikawhomx in-nies ta' qabilna li interpretaw l-affarijiet differenti. Issa għandna testi ħarġu ċari kollha it-testi u għalija 40 sena ilu jitfisser il-beraħlula, ċuri vera ftit żmien. Alla blan tirreferi għall-ġenna. U dawk għal-ħelwa kienu dawk illi jobdu f'kollox. Dak iċ-ċwieċ li qegħdin hemm jobdu kull ħaġa li tgħidilhom jobdu biex mbagħad jien immur il-ġenna. Dik kienet l-interpretazzjoni dan sara marbuta ma' dan it-tielet beatitudni. Marbuta ma' din. Nara, xi tfisser? Mattew ħafna lejali lejn il-tradizzjonijiet Lut, allura anke f'dan il-każ jirreferi għall-istorja ta' Iżrael. Mela, x'qed jgħid hawnhekk. Meta l-poplu ħareġ mill-Eġittu u fl-aħħar wasal wara 40 sena, fl-aħħar wasal fl-art imqazza f'Kana,
hemm tliet kanit, right? Mhux l-istess waħda kana tat-tiġ. F'Kana qasmu l-art li kellhom tal-art qazza kollha kbira, Iżrael, qasmu l-art fit-12 tribu. Qasmu l-art bejniethom skont it-tribu. Kull tribu li kellha biċċar mhux ħażin qasmita skont il-klan. Traqbad tgħidilha bil-Malti. Tribu, kważi tribu nibqgħu ngħidu, imma kien hemm klan within the tribe. Qasmu skont il-klan. Kull klan li kellu biċċar iżgħar ma kellhom baqgħat mhux ħażin, dawn qasmuha skont kull familja. U qasmu l-art ta' Iżrael, qasmu l-art li daħlu fiha l-art imweda jew l-art li daħlu mqazza, qasmu skont u kull familja kellha biċċar. Fl-Orient, importanti tifani, għalfejn da ma taw jisemmi dil-Bertuni. Fl-Orient xi ħadd mingħajr art huwa xi ħadd bla unur. Jekk m'għandekx art inti m'għandek ebda dinjità ta' xejn. Dinjità ta' xejn. Imma ġara li mal-ġenerazzjonijiet li kienu għaddejjin min ikun b'saħħtu jaħtaf l-art l-oħra. Storja ġdida li taħtaf l-art l-oħra u dawk jaħtfu daw li ikun b'saħħithom minnu dajjef miskien reġa' spiċċa b'xejn, eċċetera, eċċetera. U sa kemm forsi f'ħames ġenerazzjonijiet li ġara kien li l-art ġiet maqsuma relattivament għal ftit nies biss. U ħafna spiċċaw bl-art. Anzi, ħafna minnhom spiċċaw jaħdmu l-eliti tagħhom bil-ħlas. Dik kienet l-għalqa tan-nannu. Dan taħdejna ta' minna attakka u ma nafx għamel ħadilna u tallana l-qortu ħadilna u jien spiċċajt naħdem l-għalqa tiegħi li saret tiegħu u dan iħallas mill-klier xi ħallas. Tal-għalqa tiegħi qed naħdem fl-għalqa tiegħi stess. U dawn spiċċaw propju bl-art. Spiċċaw jaħdmu l-elieq tagħhom stess. Biex tuxxaqalna Salm 37. Salm 37 lil dawn in-nies, direttament ċar għal dawn in-nies qed jirreferi, jekk ma tkunx taf l-istorja ma tifhimix, imma Salm 37 jgħidilhom ibqgħu kwieti. Taqlaw xinkwiet. Tibqgħu kwieti, taqlaw xinkwiet. Obdu u waħdmu. Imbagħad, ara, konfortazzjoni, mhux konsolazzjoni. Imbagħad Alla jieħsibu u jiġi bil-ġustizzjaw. U dawn baqgħu bil-ġustizzja ma saħħet u dawn baqgħu b'xejn. Baqgħu propju b'xejn. Din hija l-background tal-tielet beatitudni. Din hija l-background tal-tielet. Mela. Ta' qalb-ħelwa mhix kwalità minna f'morali inti tifel tajjeb, ġust, tifla tajba ġnubiet, eccetera. Mhux kwalità morali, imma dwar situazzjoni reali ta' disperazzjoni. Għalhekk għattilkom it-tliet beatitudnijiet kollha juru l-uġieħ dawn, juru l-uġieħ li l-poplu jkun għaddej. Imma ta' disperazzjoni. Hemm differenza bejn tkun umli. Għax qalb-ħelwa ġermen qed nirreferu għaliha umli. Ma da mhux qed tirreferi. Il-kelma Griega ma tirreferix għal xi ħadd li huwa umli, imma xi ħadd li huwa umiljat. And it's not the same. Qed jirreferi għal dak li huwa umiljat. Nies umiljati. So, qalb-ħelwa hemm din l-umiljazzjoni għax tilfu kollox, tilfu id-dinjità, tilfu kull ma kellhom. Allura hawnhekk Ġesu f'din il-beatitudni qiegħed jgħid imberkin dawk li tilfu kollox, let's translate it into a more understanding phrase. Imberkin dawk li tilfu kollox, tilfu anka id-dinjità tagħhom, għax jirtu l-art kollha. Ta' mhux ta' jirtu l-biċċa l-art li tilfu, għad jirtu l-art kollha. U mhux kif jgħid Salm 37 vers 11 għax jirtu biċċar. Le, Ġesu ibiddilha li tas-Salm u jbiddilha u jgħid imberkin dawk li tilfu kollox għax ikollhom l-art kollha. Qed ibur fuq din.
Mela, kif tikkonkludu dil-beatitudni? Xi tfisser dil-beatitudni? X'qed tippreżenta din il-beatitudni? X'qed tgħidilna dil-beatitudni? Jekk hemm dak il-grupp illi jħossu responsabbli ta' l-ewwel beatitudni. Jekk hemm dak il-grupp illi jħossu responsabbli għal ferħ tal-oħrajn, dawk li tilfu kollox ser isibu anke art għalihom. U ser isibu d-dinjità u n-nur minn din il-komunità. So this is a whole program, There is a whole program. Il-beatitudnijiet mhux hekk x'fhimna bil-beatitudnijiet, x'fhimna. Hemm programm sħiħ marbuta ma' dan kollu. So, narġa' ngħid mhux beatitudnijiet ta' alienazzjoni, imma ta' nies li jridu jagħmlu differenza. Ta' nies li huma responsabbli għal xulxin. Ta' nies li jħossu li jridu jagħmlu xi ħaġa għax huma responsabbli tal-kuntentizza tagħhom, ta' oħthom. Tiftakru hemm Abel u Kajin mara laqatlu qallu fejn hu? Għallu ma l-responsabilità hija. Kajin responsabilità hu. Bilem bdiet l-ewwel nus, l-ewwel qtil. L-aħwa, l-ewwel qtil. U l-risposta ta' Kajin tkun, x'għandu jżomm magħmlu? X'għandu l-fetta? Le, m'għandix taqsam xejn. X'importani min hija? Min responsabbli tiegħu? Aħna responsabbli tal-umanità. Jekk inti ma tix tgħixha din ir-responsabilità, allura l-ewwel beatitudni tittarmija, armi li trid. Imma insa li għandek x'taqsam mal-programm ta' Ġesu Kristu. So, maġġoranza tagħna l-insara, għasdix kien idea ma għandna x'qed ngħixu. Bostu mur qudies il-ħadd u bostu nagħmlu sagrifiċċji mir-randan u bostu ma nafxix u mbagħad iħossni tajba. Leta. Tħossok tajba, meta tara l-ħutek, meta barra m'hemm ebda wieħed minn 8 biljuni li qed ibagħat fuq dan livell. Tħossok tajba. Tkun vera fuq il-livell ta' kuntentizza assoluta, kuntentizza kbira. Niġu għal-raba beatitudni, u diħadku l-axħar beatitudni tal-lum, ġillum nispiċċatu għan spiċċaw, naqrik tal-fmini. Dawn iż-żewġ beatitudnijiet li għadna kemm semmejn issa, jiġu miġbura mill-Evanġelista bil-beatitudni li jmiss, mbagħad. Il-beatitudni li jmiss tiġborhom it-tnejn l-oħrajn, u jpoġġi oħra fl-istess ħin, għalfejn ġikollu 8. Għalfejn, għax huwa il-numru tal-insara għal-qawmin, 8. Għalfejn, biex il-klim kollu meta tgħoddob ikun 72, allura daqs kemm hemm popli hemm barra pagani li jridu jisimgħu dan il-messaġġ ġdid ta' Ġesu, jiġu evanġelizzati. Li ma tfissirx jiġu għamda, imma jiġu propju wasla b'dan il-messaġġ, dan il-livell ta' messaġġ. Ir-raba' beatitudni tiġi ħenjin dawk illi huma bil-ġuħ u bil-għaċċ għal-ġustizzja. Mhux bil-ġuħ. Ma għandix taqsam bil-ġuħ. Ma għandix taqsam bil-għaċċ. Dawk li huma bil-ġuħ u l-għaċċ tal-ġustizzja. Għaliex huma ikunu imxebbejn. Din hija t-tielet beatitudni. Wara illi preżentajna daw iż-żewġ beatitudnijiet ta' qabilhom li hija żewġ tipi ta' inġustizzja, dawk li huma mneżraqa minn kollox u dawk li huma imnikta minħabba s-sitwazzjoni. Isemmi dawk li jagħtu lura id-dinjità lil dawk illi tilfuha. Dan li beatitudni fuq dan il-livell jitkellem. Li jagħtu lura il-dinjità lil dawk illi tilfuha. Dawk li jeħilsu minn kull tip ta' oppressjoni. Għax hemm dik il-komunità illi ħirġa mill-ewwel beatitudni. Għattilkom din ħanrepetija ħafna drabi, ma nrepetija kważi għal daw tlieta, qed nirrepetija kull darba żgur biex tidħol ċara għall-inqas. Ntilqu minn hawnhekk dan il-livell vera ċara.
Dan hu dak li ngħidu meta ngħidu ġieli nisimgħu il-kelma, hemm aktar ferħ għal wieħed li jagħti milli għal wieħed li meta jirċievi. Hemm iktar ferħ meta wieħed jagħti milli wieħed jirċievi. Din hija l-ispjegazzjoni tar-raba' beatitudni. Hemm aktar ferħ għal min jagħti milli meta jirċievi. Dawk li jittamaw il-ferħ tagħhom fuq dak li ħadd ieħor għandu jagħmel għalihom jibqgħu delużi. Il-kuntentizza tiegħek hi ma kemm inti kapaċi tingħata, ma kemm inti kapaċi tagħti milli għandek, kemm inti kapaċi tagħti mhux biżżejjed biss imma anke tħoss id-duqqas. Kif kemm hu faċli tagħti dak li hu żejjed, li meta tagħtih iż-żejjed ma tħoss ebda differenza. Jiena ġieli nkun f'ħafna maratoni, anke nippreżenta l-President darba minnhom kont. President Awmar. F'waħda mill dawn il-ġranet ta' meta niġbru għal diversi realtajiet. Kemm il-darba kont fuq televizjoni nippreżenta hemmhekk. U darba ngħid jekk inti ħriġt 10 euro u jien ħriġt 20 euro u forsi hemm il-ħarġ anke 500 euro biex kun hemm il-pledges u ħriġt 500 euro. Imma mhux qed tinkwieta xi ħaġa għand baqalek ħafna l-għada x'tikol u għada l-breakfast. Allura ma tagħmilx differenza. It-10 euro tiegħek ma għamlitlek ebda differenza. Baqalek iktar minn 10 euro oħra żejda. Tara għattilkom il-bieraħ miss il-but u kulħadd jitlaq lehem. Kulħadd jitlaq lehem. M'għandix dubju. M'għandi dubju ta' xejn. Altru hekk. Ma meta ġie l-Covid 3 snin ilu, mhux 3 naħseb jiġi 3 issa. Meta ġie l-Covid 3 snin ilu kont fil-Pakistan. Il-problema tan-nies fil-Pakistan ma kienx il-Covid. Imma liġi ovvjament il-ħareġ il-gvern illi nidħlu f'lockdown. Pakistan kien l-ewwel pajjiż li għamel xogħol li jagħmel, kien intelligenti li jagħmel nfex kienet isejħilha. Special lockdown imma partikolari, ferjas biss mbagħad, beda jagħmlu ferjas biss, mhux lockdown il-pajjiż kollu, imma naf pereżempju l-Belt, l-Belt il-Furjana u l-Ħamrun. Minn hemm magħluqin u jagħlqu bil-barrikati u ħadd ma jidħol hemm ġew eċetera. Imma meta beda jiġri dawn l-affarijiet, il-problema kienet qiegħda fis-sitwazzjoni ta' Pakistan kienet qiegħda għaliex dawn in-nies kienu jaqalaw min jaħdem, hemm nies ifittxu xogħol kull ġurnata. X'hom dawk ikunu l-marsa jistennew eżatt hekk anke hemmhekk. U anke dawk li kienu jaħdmu b'xi mod jew ieħor regolari, il-paga kienet tingħata fil-5 kuljum. L-ekwivalent ta' euro jew euro u nofs. Dan jagħmel ġurnata jaħdem. Fil-għaxija d-darraġa ġenet irġiel hemm xi nisa jaħdmu wkoll imma aktar irġiel jieħu euro u nofs dak iż-żmien 300 rupees. U jmur għal sejjer id-dar jixtri ir-raġel jixtri l-ikel biex jasal id-dar u jkollu biex jiekol fil-għaxija u l-breakfast ta' filgħodu. Mela jekk illum hemm lockdown u ma marx ix-xogħol, il-lejla m'għandix nieku u għadha filgħodu m'għandniex breakfast. Dak jiġifieri tkufir, dak jiġifieri sitwazzjoni li tispiċċa fuqha, li tinkwieta fuq. Dak ifisser li il-laħwa jien preokkupat minħabba li m'għandix flus biżejjed. Mhux meta inti ħriġt 500 wara l-500 kellek iċ-ċans tmur gawdi kemm trid xorta l-għada, eċetera. Qed ipoġġi din ir-realtà qawwija fuq dan il-livell, għaliex aħna jien nitkun mhux l-ewwel darba ngħidu u fader aħna fqar ta' wkoll aħna fqar. Fqar, fqir. Meta inti ma tafx ħadd tifel għada filgħodu, hemm fqir. U ma tistax torqod bil-lejl,
għax taf li għada m'għandek xogħol. Ma tafx minn fejn ħaġġib. Però believe it or not, qed nitkellem fuq il-Pakistanna. Believe it or not, anke jkun nisrani tal-ġar tiegħu kapaċi jgħix Musulman, kapaċi jgħix l-ewwel wieħed. Għax imur ġar u qatt ma għandix. U ġar ċappati u ftit ċappatija, plural ta' ċappati waħda hija ċappatija ċappatija u ftit ħaxix jew ftit sos jew ftit mit-salsa li jagħmel. U l-familja ta' 6 bit-tfal żgħar jiklu minn dawn it-3 ċappati. Ma marrux bil-ġuħ, ħadd minnhom ma miet bil-ġuħ. Fil-Pakistan ħadd ma jmut bil-ġuħ. Jien il-Pakistan rajta il-komunità illi taf tgħix l-ewwel beatitudni. Hawn Malta mhux dejjem rajta. Ma kienx l-ewwel darba li xi ħadd qal li ma jinħabbad bix-xaħat u niftaħru ntih jekk ikun tal-Partit Ieħor. Mela le. Smajt iktar minn darba. Mela le, ma tarax li nagħmel hekk. Dan li qed jirreferi għalih din it-tielet beatitudni, ir-raba' beatitudni. Ir-raba' beatitudni qiegħda tgħid illi hemm ferħ kbir ta' xi ħadd li jgħid jien għandi tfal tiegħi kielu ħanagħti l-oħrajn. Waħda mill-istejjer kbar ta' Mother Teresa smajtuha kemm id-darba qed nitkellmu fl-istess area tad-dinja għax l-Indja u l-Pakistan kien pajjiż ieħor 60 sen ilu ma kienx jeżisti l-Pakistan kien kollu Indja. Tajt li fl-aħħar iddubbat xkora Ross u qabdet ma nafx kemm Ross qabdet u kienet taf li hemm mara fqira mhux il-bogħod qabditha u marret u għadilha Mother Teresa stess għadilha ġibtlek ftit Ross għat-tfal. U dil-mara qablet il-borża li tagħha qasmitha fit-tnejn u telqet tiġri l-barra. Mother Teresa ġara. Stennieta, ġiet lura għaltilha x'ġara fejn mort. Għaltilha il-familja taħdejna bil-ġuħ bħalna. Dak jiġifieri tkattir tal-ħobs. Mhux magics ġesu għajli minn minnkom kapaċi li jitma' Malta kollha eluf 5 ħobżiet u 2 xudiet għajli minn ħajamilha. Għasek inġibu 5 ħobżiet u 2 xudiet hawnhekk. U nagħmlu lejskih nitolbu. Taf x'jiġri wara lejskih nitolbu? L-ħut jinten u l-ħobs jibbiż. Imma jekk inti kapaċi toħroġ li għandek u taqsam mal-oħrajn il-ftit li għandek issa, inti se tkun kapaċi tgħix il-beatitudnijiet fuq dan il-livell dak li kien qiegħed jitkellem fuq hawnhekk. Dawk li qalbhom hemm din il-kilba, dan il-għaċ, dan il-ġuħ għal-ġustizzja tal-bnedmin tan barra li qed ibagħtu għal xejn għall-ebda raġuni li faxaħna nġusti biex xubba xulxin. Dawk li għandhom qalbhom jekk fi qalbhom hemm dan din il-kilba ġustizzja ta' dawn in-nies ser ikunu mimlijin b'ħafna għena. Bena sħiħa bil-milja tal-kuntentizza. Bil-milja tal-kuntentizza. Wara dawn l-ewwel beatitudni, dawn 3 beatitudnijiet, l-Evanġelista jippreżenta l-effetti mbagħad pożittivi ta' dawk illi jgħixu f'din il-komunità illi tgħix l-ewwel beatitudni. Li għamlu din l-għażla. Din hija l-għażla tan-Nisrani. Insew l-10 komandamenti, dawk mhumiex importanti. Xejn skont Mattew. Mattew għattilkom il-bieraħ kelma jistotfissi
jissostitwixxi l-10 kmandamenti bit-8 beatitudnijiet. U l-insara m'għandhomx ixkien idea ta' x'inhuma t-8 beatitudnijiet, imma l-kmandamenti li Mosè jagħti lill-poplu ludi ma mhux lid-dinja kollha, imma l-poplu ludi aħna nafuhom bl-amment. Imma l-beatitudnijiet m'għandniex l-ixkien idea tagħhom. U xorta ferħanin li aħna nissejħu insara. Imma l-messaġġ ewlieni ta' Ġesu Kristu għadna ma qabadniex. U għadna ma bdejniex ngħixuh. Ħares lejn il-Knisja barra u tara. Ħares lejn insara fid-dinja. Kunu għafu li l-insara kienu dawk li qabdew l-ewwel gwerra dinija u t-tieni gwerra dinija. Dik ġustizzja li ħolqhom. Dak għejxin ta' beatitudni il-laħwa. Nassa fl-axħar għada nitkellmu dwar dawk li jġibu l-paċi, ma nitkellmu dwar bħafna qawwa għal għada. Ħasabja biss biex ikun semmejta ħani qafbija lu. Wara l-beatitudnijiet, naf xi ġubbat wara l-diskors kollu, bat tiġi il-missierna. U jgħidulhom Ġesu jgħidulhom il-missierna. Kunu għafu illi il-missierna nifisha l-iskop tal-missierna hija ġabra tal-beatitudnijiet. U żgur ma tifhimx il-missierna. U żgur li għandna ħafna problemi mal-fatt li Alla idaħħalna fit-tiġrib. Aħna ndaħlu fit-tiġrib li nafusna. Aħna n-nies li msejħin naħorġu n-nies mit-tiġrib. U bħal battulkom il-bieraħ, u żgur li qed jirreferi il-missierna illi aħfrilna d-dejn bħalma aħna fil-dejn tal-oħrajn. Mela, nubiet. M'hemmx kelma nubiet fil-Grik, hemm kelma dejn. Meta tifhem imbagħad tifhimha, jew tifhem il-beatitudnijiet u tarġa' taqra l-missierna fl-oriġinalità tagħha, tinduna li l-missierna kun darba li għadnija u ngħiduha spiss, kun qed nirreferu għat minn beatitudnijiet. Li basically hija summary tagħha. Jew it-talba tagħna għalija għal beatitudnijiet. Mux faċli dan, kważi tidher xi ħaġa utopja, xi ħaġa li fejn xi darba qed naslu hemm ħolma kbira, ħolma immaġinarja. Ġesu ma ġiex biex noħolmu. Ġesu ġie biex jitlob lil-lewk kollha li fehmu l-messaġġ tiegħu jgħixuha. Narġa' nsemmi l-ewwel komunità nisranija marru fl-Atti tal-Apostli. L-ewwel komunità nisranija kienu jistaġbu biha għax kollox kienu jaqsmu flimkien. Ħadd ma kien fil-bżonn. Ħadd ma bata. Dawk kollha li kienu hemmhekk, inkluż il-ħafna Romol illi ma kellhom ebda tagħmel xejn, ir-Romol kienu dejjem kienu l-ar nies fis-soċjetà. Ta' forsa konċi fil-Vatikan tnejn ir-Romol nistgħu jiżżewġu. Ma setgħux il-Knisja tagħna jiżżewġu. U jekk ma kienu jiżżewġu ma kienx jibgħu jibgħuhom u kienx jiġita. Ma kienx titgħamel barka wara divorzjati u problemi oħrajn. Imma dik għandha niġu għaliha b'mod ieħor. Għax dawn ir-Romol kienu l-iktar disgrazzjati fil-poplu kollha tad-dinja, kull kultura tad-dinja. U l-ewwel ħaġa li l-insara, l-ewwel komunità nisranija għamlet kienet ejjew noħolqu nies responsabbli biex jieħdu ssieb ir-Romol u l-Orfni. U ħolqu djakni, dak ix-xogħol ta' djaknu kien. Id-djaknu jfisser, kelma djaknu jfisser wieħed li jaqdi. Jekk jaqdi fil-mejda, jaqdi fejn jidħol il-flus jew jidħol l-ikel. Dik tfisser kelma djaknu. Ma tfissirx dak li ordnat biex jgħod. Dak biex jieħu ħsieb, ħalli jieħdu ħsieb ir-Romol. Biex anka r-Romol l-iktar nies disgrazzjati li kien hemm fis-soċjetà dawn jiġu merfuha fuq il-livell tagħna. Mela, dawn il-beatitudnijiet ma jitolbukx tkun baħnan. Ma jitolbukx tkun titlef kollox. Ma jitolbukx jinnaf issir disgrazzjat fid-dinja billi ssir miżeru bħalhom. Xejn minn dan, imma jitolbok terfa' minnu miżeru fuq il-livell tiegħek. Dak li huwa intibati int tkun responsabbli mal-komunità, mhux wieħed ta' xagħat waħdu di, mal-komunità illi
in-nies kollha li hemm barra għaddejjin minn niket, minn dwejja, minn dbatija, minn inġustizzja, il-komunità tkun qiegħda hemm li tiggarantixxi futur vera. Fuq din l-art ebda beatitudni ma titkellem fuq il-ġenna. Sorry. Xejn fil-Vanġelu ma jitkellem fuq il-ġenna. Aqqas l-ħallil it-tajjeb. Għax il-kelma dik ġenna, translation hija ġenna, kienet ġnien partikolari fejn hemm kollox. Fir-realtà. Allura għax il-lut ma kienx jifhmu illi teżisti ħajja eżatt immedjatament wara li tmut. Allura ma kienx qed jitkellmu. Ġesu ma setax jitkellem fuq dal-livell għax ħadd ma kien jifhmu kif jitkellem fuq dal-livell. Mhux vera. Mhux vera. So Ġesu kull ma qal qed jirreferi għalih on planet Earth. Nerġa' ngħidha bl-Ingliż għax qawwija fuq din id-dinja ta' hawnhekk, fuq din l-art qed titkellem u mhux fuq wara. So mhijiex alienazzjoni. Imma din adrenalina ta' vera għandek bżonn biex tgħixha fuq dan il-livell u tbiddel id-dinja. Din hija sistema li għandha l-qawwa li tbiddel id-dinja. Ebda teorija politika ma bidlet xejn. Imma din hija sistema vera fejn inti tqis l-oħrajn daqshekk. U allura tħallihom u tagħmel minn kollox biex jgħixu fuq l-istess livell tiegħek. Dak huwa dmir ta' kull nisa. Għada naraw tliet beatitudnijiet l-oħra illi huma konsegwenza partikolari pożittiva issa, effetti pożittivi ta' dawk li qed jgħixu b'dan mod, effett issa pożittiv. Mhux kwistjoni ta' li kważi jiġi awtomatika. Bed inti tgħix fuq dan il-livell, awtomatikament joħorġu l-affarijiet oħrajn li jiġu waħedhom. U mbagħad naraw l-aħħar beatitudni għadha wkoll li hekk beatitudni qawwija partikolari. Jien illejla se nieqaf' u nixtieq nieqaf 5 minuti qabel biera. Grazzi ħafna, good night, ta'